Patri Twani Kirkopli u l-provinċjal tal-Franġiskani f'Malta u wiċċ familjari mal-Art Imqazza spjega li wara sentejn li fihom ma kienx hemm ħiel ta' ċelebrazzjoni tal-milied minħabba l-gwerra fil-Lvant Nofsani, din is-sena qed jerġa' jiġi ċelebrat il-milied. Minkejja l-gwerra għadha ma spiċċax, però il-milied ġa Betlem din is-sena se jsir normali. Fil-fatt wara sentejn li ma kinux qegħdin jiċċelebraw illum reġgħu għamlu il-famuża Christmas tree kbira, għamlu il-kunċerti u dak kollu li kien isir qabel ħajsir anke din is-sena l-grazzja tal-Alla. Fil-fatt anke għamlu ċertu konċerti, kien hemm ċertu anke diskorsi sbieħ anke min-naħa tas-Sindku. Patri Twani qal li s-Sindku ta' Betlem għamel referenza għal kliem tal-Papa Leon 14 li ħeġġeġ lill-insara fl-Art Imqazza ma jaqtawx qalbhom anke fi żminijiet diffiċli u li jibqa' jkollhom it-tama f'qalbhom. Kompla jgħid li l-post fejn twiled Ġesu għadu jeżisti għalkemm inbidel ħafna minħabba li fuq il-grotta nbniet knisja li tfakkar it-twelid ta' Ġesu. Qabel dawn is-sentejn il-Knisja ta' Nattività f'Betlem ta' kuljum kienet tilqa' eluf ta' pellegrini li jinżlu fil-grotta u jbusu l-istilla tal-fidda bħala simbolu ta' qima għat-twelid ta' Ġesu. Fil-kunventi tal-Patrijiet Franġiskani f'dawn il-jiem jispikka l-hekk imsejjaħ Bambin ta' Betlem li kif spjegalna Patri Twani għandu storja partikolari. Kien fin-1930s meta kien hemm patri Spanjol li talab lill-kumpanija biex tagħmel bambin biex jibda jissejjaħ il-Bambin ta' Betlem. Din għamlet din il-ġbija tal-Bambin ta' Betlem li huwa l-oriġinal, li huwa magħmul miċ-ċetru tal-Libanu, jiġifieri njam, u tant intoġob li minn hemm beda jissejjaħ il-Bambin ta' Betlem. Dik l-istorja tiegħu u għadna sal-lum nġibu dawn il-bambini ta' Betlem u n-nies jiġġennu għalihom nista' ngħid sal-ġurnata mazza tal-lum. Patri Twani stqar li dan il-bambinu partikolari anke l-mod ta' kif huma pożizzjonati jdejh u li minħabba din il-pożizzjoni differenti jissejjaħ il-Bambin ta' Betlem.